Paolo D'Amato ta' 79 sena mill-Marsa tilef ħajtu wara li ttajjar fil-Marsa Hamrun bypass il-Marsa fl-ewwel inċident fatali għal din is-sena. L-inċident fatali seħħ l-ħabta tas-seba' tas-sibt filgħaxija. Fis-stqarrija l-Pulizija qalet li mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li r-raġel intlaqat minn vettura ta' tip Kia Sorento misjuqa minn raġel ta' 24 sena residenti Birżebbuġa. Il-Pulizija marret minnu fih fuq il-post fil-waqt li tim mediku tal-assistenza lill-vittma huwa ttieħed lejn l-Isptar Mater Dei fejn sfortunatament huwa kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-vittma kien identifikat bħala Paolo D'Amato magħruf bħala iċ-ċeċe. D'Amato kien sit ta' żwiemel tat-tiġrija u kien deskritt bħala bniedem ċajtier. Fil-fatt fost dawk li selmu l-memorja tiegħu fuq il-midja soċjali kien hemm il-klabb ta' żwiemel tat-tiġrijiet. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Għassaqien Farrugia li ordna inkjesta fl-waqt li ħatar diversi esperti. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.